It-tnejn li ġej l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jibda bix-xogħlijiet sabiex jinbena kumpless ta' parkeġġ ġdid ta' 1300 karozza. Dan il-proġett multimiljonarju li mistenni jitlesta sa' sentejn oħra se jieħu post il-parkeġġ tal-impjegati tal-ajruport. Dan il-parkeġġ se jkun qed jinbena fuq numru ta' solari u għalhekk il-karozzi ta' dawk li jużawh se jkunu protetti mill-elementi. Bħala parti mill-proġett se tinbena wkoll mina taħt l-art li se tgħaqqad dan il-parkeġġ mat-terminal prinċipali tal-ajruport. Dan il-proġett ta' 20 miljun euro se jiffaċilita wkoll l-operat tal-kumpaniji tal-karozzi tal-kiri li bħal ajruporti barranin issa se jkunu jistgħu joperaw mill-inħawi tal-ajruport. Din se mhux ftit lill eluf ta' turisti li mal-wasla tagħhom jikru karozza f'pajjiżna. Bilhan li jnaqqas it-tniġġis tal-arja fuq il-bejt ta' dan il-parkeġġ se jinbena wkoll solar farm kbir b'kapaċità ta' 1000 kW. Minħabba li dan il-proġett se jkun jieħu post il-parkeġġ tal-impjegati, l-ajruport alloka art viċin ta' terminal minn issa se tinbidel f'parkeġġ. Minkejja li din l-art xorta tinsab biswit l-ajruport, l-amministrazzjoni ħasbet li tipprovdi servizz ta' trasport b'xejn minn u lejn l-ajruport. Apparti servizz ta' xarabank, ġew installati n-numru ta' roti li se jkunu jistgħu jinkrow b'xejn mill-impjegati kollha li se jużaw il-parkeġġ.